Il-Gozo Business Chamber din il-ġimgħa ippubblikat il-proposti tagħha għall-budget tas-sena d-dieħla. Il-proposti li qed jiġu formulati mill-Kamra huma bbażati fuq analiżi tal-ekonomija qawwija li bħalissa tiddependi iżżejjed fuq ċerti setturi bħat-turiżmu u kostruzzjoni. F'dan l-istadju d-diversifikazzjoni tal-ekonomija qawwija hija ta' prijorità kbira minħabba l-investiment f'ċerti oqsma bħall-infrastruttura diġitali. Il-proposti tal-Kamra tan-Negozju f'Għawdex jiffukaw fuq 4 oqsma ewlenin: it-trasport, l-infrastruttura pubblika, is-sostenibilità u inizjattivi mmirati lejn it-twaqqif ta' settur diġitali f'Għawdex. Fost id-diversi ideat li resqet, il-Gozo Business Chamber qed tipproponi il-bini ta' sptar ġdid f'Għawdex, il-bini ta' parkeġġ taħt l-art, il-bini ta' breakwater f'Marsalforn u l-proposta biex vetturi elettriċi ta' residenti Maltin li jaqsmu lejn Għawdex iħallsu prezz imnaqqas. Min-naħa l-oħra residenti Għawċin vetturi elettriċi għandhom jiġu eżentati milli jħallsu. Il-Kamra stqarret li s-sitwazzjoni ekonomika f'Għawdex ma tistax tibqa' kif inhi wara d-daqqa li ħadet bil-pandemija. Hija stqarret li l-proposti li ħarġet bihom huma dawk li għandhom jidħlu fis-seħħ malajr kemm jista' jkun sabiex l-irkupru ekonomiku f'Għawdex ikun daqs sa Malta. Għalhekk il-Kamra insistiet mal-Gvern sabiex juża strateġija li tkun iffukata fuq l-Għawċin.